Id-disgustati b'dak li qed jiġi lejn -il bejn il-mexxejja politiċi fl-Università ta' Malta, studenti ta' l organizzaturi komplew jaddulna tarif intern li kien żvelat fuq one.com.mt. Tarif li jikxef kif jitkellmu nies tal-qalba fil-Partit Nazzjonalista li huma mdefsin direttament u indirettament f'dak maħsub għalada. Fostomem hemm Mattias Vassallo li jaħdem mar-radju tal-Partit Nazzjonalista. Involutu ukoll Luigi Fenek, Iben Peter Fenek, li hu ħabib personali ta' Simon Buzuttil u siħeb fin-negozju. Mattias Vassallo kiteb f'ċatt blisem Team Simon u qalilhom li għandu l-mibeda għandi il-ħejt biex najduwa eżat kif għala uf diskussjoni bil-WhatsApp li għanna fidejna. Saħan sitra Mattias Vassallo għal li issi tafta me l Messaċ ċar ta' violenza fejn il-referenza il-in ksur ta' s-sa'ajn u dan kollu għax fuq minn kien qed jitkellem u membru tal-forum zazah laburisti. Bħal kikudam ma kienx bizzejed Vassallo kitepu koll. ZF Joseph. Ma tkun għaref biex tifem xi tfisser din il-frażi. Minnaħal ohra l-oħra, Luigi Fenek għandu biċċa xogħol oħra. Fenek huwa fos dawk li tqabdu biex jihdu xsib li fit dibattitu tal università ta' għada fis-sala ikunem kem kemm jista' jkun ftit persuni li zawma mal-Partit Laburista. Il-mod kif studenti fiċin l-organizzaturi u mitħla tal-Partit Nazzjonalista pjanaw li jimmanipulaw id-dibattitu, ħareċċara l ewel darba fl ħarjim meta minn grupp sigrit ħarġu screenshots li uru dak miftiem. Luigi Fenek, iben Peter Fenek, kiteb li kellom jihdu xsib li kunem 20 leader li kol wieħed jihu 50 persona. Dan ifisser aktar nis minn kem tesa issa la temi zammit. Missir Luigi Fenek ħa e xiren ta' eluf ta' euro Director orders u salarji minn ħatrit me tal partit nazjonalista kien fil-gvern. Ma sajmin buzuttil jiekol mux bis madwar il-mejda tal-ikel imman minn dak li daħlu taħt gvernijiet nazjonalisti. Peter Fenek u għawkol l-avokat tal-Konsil Studenti universitarji bil-Konsil li kun responsabli mis-sistema biex wieħed jirreġistra għad-dibattitu. Il-reġistrazzjoni għad dibattitu u kol kella l-problemi taħħa. Tant li bosta studenti spiċaw għalulom li memx post anka jekk applikaw peress li dibattitu se jkun limitat. Tant li dan wassal biex imbdiet petizzjoni biex id-dibattitu jisir barra. Fċat toħra, kummenta Nathan Galia, iben e il-deputat nazjonalista Mario Galia, li staqsa jekk il-mistoqsijietu miex lesti, għax il-mistoqsijietu kollu ma pjanati. U d-dim il-mod kif zviluppa dan id-dibattitu kienu diversi li studenti li jamlu kuntat mal forum zazah laboristi, ankax ba' barra mis-sala. Kienem pressjoni kbira minn diversi studenti li dawn applikaw u ma setaw xie reġistraw. Waqat il-websajt applikaw u marġivaw x-konferma sabiex biex jistaw jattendu. ħafna studenti li kuntat jawna l għajmu dubji kbar fil-sistema ta' reġistrazzjoni l-intużata għada sistema li għajmed dubji li kienet waħda selettiva ħafna. Sistema li t ukoll tuqol mil konsil Studenti Universitari li huwa kompost mi rappresentanti tal-studenti demokristjani. Nafu, il raptit gbar ħafna li l-lumu kol ħarġu fid bejn l-studenti demokristjani u l partit nazjonalista Dan waqfat. Il-president tal-forum, Alex Saliba, ziet jappella zazah biex jiqpaw kalmi fil-waqt li jibparteċipaw fil-proċess demokratiku li għaddej fil-pajis. Ahna edin namlu appell il-dok li studenti li ma setawx jirreġistraw reġistraw sabiex xorta wahda jinaqdu magħna għada għoddim il-sala iżammit mizammit mil nofs il-għoddim paċi, b-trankwillita, ma naqgħawx għal-provokazzjoni ma sabiex inwaslu. Il-messagġ tħana, il-messagġ tħana li għanħallu li l-klikka estremista fiħdan il-Partit Nazjonalista ta' -treat li trit li l-klikka ta' zazax nazjonalisti li ridu jaw dan id-debate.